Lodwa tajba. Illum l-4-23 ta' Settembru infakru lil San Piju ta' Pietrelcina, jew kif inhu magħruf Padre Pio, li kien patri Franġiskan Kapuċċin. Nilqakom għal din il-qudiesa u r-Rużarju immexxija minn Dun Bernard Mikallef, li ġie ordnat saċerdot is-sena sentejn ilu u bħalissa qed iservi fil-parroċċja ta' San Ġorġ f'Ħalqormi. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu dwar il-missjoni ta' 12 l-Apostlu li jxandru is-saltna ta' Alla u jfejqu lil-morda. Illum, bl-interċessjoni ta' San Piju ta' Pietrelcina li jgħix il-karità, il-paċi u s-sempliċità, nitolbu lil Mulej biex ikun il-fejqan tagħna fir-ruħ u l-ġisem. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nilqakom illum għadil qudiesa li qegħdin nitolbu fl-imkien intom mid-djar tagħkom. F'dan il-mument nitolbu l-Alla biex ikun dejjem preżenti magħna. Bħalma kien mal-Qaddis San Piju ta' Pietrelcina li llum qegħdin nagħmlu it-tifkira tiegħu patri li bis-sempliċità u anke wkoll bid-dbatijiet tal-ħajja tiegħu fittex li jkun dejjem viċin ta' Alla u viċin tal-bnedmin. Jien nibdew il-qudiesa billi narfu nuqqasijiet tagħna ħankun nistgħu niċċelebraw bl-aħjar mod tal-misteri qaddisa. Inti li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd Mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, bil-grazzja waħdanija inti tajt il-qassis San Piju minn Pietrelcina li hu sem fis-salib ta' ibnek u permezz tal-ministeru tiegħu inti ġeddit l-ġubijiet tal-ħnina tiegħek. Għati lilna għat-talb tiegħu li nkunu l-ħin kollu maqudin mal-passjoni ta' Kristu biex naslu bil-ferħ fil-glorja tal-qawmin mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jissaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-Proverbi. Kull kelma ta' Alla għaddiet mill-prova u tarka għal kull min jisken fih. Iżżid xejn ma' kliemu għax hu jċanfrek u jgidbek. Dawn it-tnejn jien nitlob minn għandek tixħadhom lix qabel ma mmut. Biet minni il-qerq u l-gideb. Tatinix la faqar u lanqas ħana, iżda għatini l-ikel li neħtieġ. Għax jekk ikolli bix-xaba nista' nixdek u ngħid minu l-mulej. Jekk niftaqar nasal biex nisraq u nkasbar isem Alla. Il-kelma tal-mulej. Fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek mulej. Fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek mulej. Biet minni it-triq il-gideb. Għatini fit-jubitek il-liġi tiegħek. Aħjar għalija il-liġi ta' fommok. Mill-eluf ta' flejjes tad-deb u l-fidda. Fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek mulej.
Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Hi mwaqfa fis-sod fis-smewwiet. Min kull triq ħażina inwara b'riġlejja biex inħares il-kelma tiegħek. Fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek mulej. Jien ksibt id-den bil-preċetti tiegħek, għalhekk nobgħod kull triq qarrieqa. Il-qerq nobodu u niskerħu, imma l-liġi tiegħek inħobba. Fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek mulej. Is-saltna tħalla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu sejjaħ l-12 madwaru u tom qawwa u seta' fuq ix-xjaten kollha u li jfejqu l-mart. U bagħthom ixandru s-saltna tħalla u jfejqu l-morda. U qalilhom: tieħdu xejn magħkom għat-triq, la ħatar, la ħorġa, la ħobs u lanqas flus. U lanqas ma jkollkom żewġ ilbiesi. Jekk tidħlu f'xi dar, ibqgħu hemm sa ma tiġu biex titilqu. Jekk ma jilqgħukomx, uħorġu minn dik il-belt u farflu tat-trab tagħha minn ma' riġlejkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela u bdew iduru l-irħula jxandru l-Evanġelju u jfejqu l-morda kullimkien. Il-kelma tal-mulej. Kunu intom, morru bil-persuna kollha tagħkom. Dan huwa il-messaġġ, dan huwa dak li xtaq Kristu jgħid lil dawn it-tnax li bagħthom biex ifejqu il-morda, biex joħorġu xjaten, biex iwasslu il-messaġġ il-saltna ta' Alla waslet. Allora nfittxu li tkunu intom bħala bnedmin. In-nies iridu jiltaqgħu magħkom mal-esperjenza tagħkom, mal-esperjenza dak li kollu tallimtu intom mal-oħrajn. Għalhekk tfittxux, toqgħodux taħsbu f'ħafna affarijiet l-oħrajn li għandkom bżonn, imma ħajkollkom dak kollu li għandkom bżonn fil-vjaġġ tagħkom, f'din il-missjoni tagħkom. Hekk allura aħna wkoll illum nilqgħu din is-sejħa ta' Alla lilna wkoll jibgħatna għal tant u tant nies li għandhom bżonna fil-ħajja tagħna. Illum jibgħatna għand nies viċin tagħna, familjari tagħna. U għalhekk jgħidilna wkoll hekk intom meta tkunu ma' tfal tagħkom, fittxu li tkunu intom bħala ġenituri. Intom meta tkunu ma' neputijiet tagħkom, fittxu li tkunu intom bħala nanniet. Intom li tkunu ma' ħudkom, ma' sħabkom, ma' nies li niltaqgħu magħhom. Xi kultant forsi noqogħdu naħsbu u forsi x'nistgħu nagħmlu għal xi ħadd, forsi rigali li nistgħu nagħtu. Dak kollu huwa importanti, huwa sabiħ, ma fl-aħħar mill-aħħar il-messaġġ ta' Alla lina huwa kunu intom. Il-bnedmin iridu jiltaqgħu ma' bnedmin oħra, jridu jagħmlu esperjenza ta' bnedmin oħra. Kif aħna wkoll smajna fl-ewwel qari mill-ktieb tal-Proverbi, hekk dan il-ktieb dal-awtur li jgħidilna qogħdu attenti. Għax hekk aħna nfittxu li jkollna żejjed nispiċċaw biex ninsew il-Alla. Naħsbu li m'għandna bżonn xejn, m'għandna bżonn il-ħadd, m'għandniex bżonn il-Alla. Min-naħa l-oħra du attenti li ma nkunux neqsin minn dak li għandna bżonn u niftaqrux mod iż-żejjed għax inkella nispiċċaw nisirqu u lek ukoll inkasbru. Allura nfittxu fil-ħajja tagħna li aħna jkollna dak kollu li hemm bżonn biex nkun nistgħu ngħixu l-ħajja mod tajjeb, mod trankwill, mod sempliċi u nfittxu ma' kull persuna li niltaqgħu miegħu nkunu aħna. Li naqsmu l-esperjenza ta' Alla fil-ħajja tagħna, l-imħabba, l-ferħ, il-paċi li huwa jagħtina ma' kulħadd. Nfittxu li jkunu aħna l-ewwel nett li ngħixuhom dawn mbagħad naqsmu wkoll
dawn kollha ma' kulħadd. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Issa nresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej ta' Masiħa li huwa jisma' u jilqa' dan it-talb tagħna. Tolbuk mulej għall-Knisja tiegħek, għall-isfijiet, għas-saċerdoti, għal dak kollu jagħmlu minn parti minn din il-familja tiegħek biex f'dan il-mument inkomplu nfittxu li ngħixu it-tagħlim u l-fidi li inti ġibtilna. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej ukoll għal kull minn qed ibati f'dan momenti, familji, fi sptarijiet, fi djar tal-anzjani, kollha li huma morda biex inti permezz tal-bnedmin twassilhom dejjem l-għajnuna tiegħek. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej ukoll f'dan il-perjodu aħna din nagħmlu wkoll il-ġimgħa Ewropea għall-isport li inti tkun mal-isportivi kollha biex jgħixu bl-aħjar mod it-talenti li inti tajthom. Biex permezz dan talenti tal-kapaċitajiet li inti tajthom ifittxu li jfaħruk huma u ma' sħabhom. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej ukoll għalina l-koll biex fuq l-eżempju ta' Tampiju ta' Pietralcina aħna ngħixu ħajja sempliċi u koll nilqgħu il-mumenti ta' tbatijiet mhux biex iwarbuna minnek ma biex jaqduna aktar miegħek. Jaqduna aktar miegħek ma' sħabna l-bnedmin. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Ejjew issa fiskiet ta' qalbna nagħmlu l-koll it-talba personali tagħna. Tolbuk mulej biex tilqa' dan it-talb kollu tagħna, dan nitolbuhom f'ismek Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom kun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat ifiru glorja ta' ismu. Għat tiġi tagħna wa knisja mqazza kollha tiegħek. U Alla li tista' kollox, ilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Qassis San Piju. Fiċ-ċekon tagħna nitolbuk biex din l-offerta li hija xhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tagħtina l-frott tal-fidwa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Iż-żuħar l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna.
Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fit-tifkir ta' San Piju ta' Pietralcina, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaha fil-erf bit-talim li huwa xandar u tilqa' talb li għamillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġelu qaddisin kollha, intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Jirek minn ġej f'isem minn mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, radlek il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-tlaħa l-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Qabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek, nistennew s-sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dawn b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xogħġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U mċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li lna nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Piju ta' Pietralcina u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberrija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju se nitolbu t-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Obsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares xejn drubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li trid fiha. Intri tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, Miegħek ukoll. għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf talla li tneħħi تنهي d-nubiet دنوبيت tad-dinja الدنيا ħenna هن lina. لينا حروف طلة لتنهي دنوبيت الدنيا هن لينا حروف طلة لتنهي دنوبيت الدنيا أعطينا الفاتحة Santu tajt il-ħajja li tinkom dan il-ġisem tijek, kolkom kull ħazen. Zommi dejja fidilek mondamenti tijek, tħalina għat minn fret minni. Nġi President Holbok, li tarbina bil-ġisem mondam tijek, ma tkunx il-kundanna tijek, istaħna tijek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan, darbu. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħinin dawk li ma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Għal-dejjem ta' dejjem. Nitolbu. Bis-saħħa ta' din it-qarbina mqazza, għamel u Alla li tista' kollox, li nimxu dejjem fuq l-eżempji ta' San Piju minn Pietralcina. Biex bla qiegħda nagħtuk ġieħ minn qalbna u ma nejjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġid ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, Miegħek ukoll. iberkom Alla li jista' kollox il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbierku l-mulej, Roddu ħaj lill-Alla.
Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Għala tagħna sma tal-talb tagħna, elesejna u jieqaf magħna. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, uri li inti omna għalik isma tal-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu waħfrinna d-nubietna u eħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna li rbieħ kollha u għajn il-dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Issirna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu waħfrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna li rwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tieni misteru tal-glorja, meta sina Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, uri li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu waħfrilna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna li rwieħ kollha u għajn il-dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tielet misterju tal-glorja, meta sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Issirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-menu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-dinja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, uri li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu waħfrilna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna li rwieħ kollha u għajn il-dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tielet misterju tal-glorja, li sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Issirna li inti fis-smewwiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-menu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-dinja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, uri li inti jomna lik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu waffrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha u għajn lil dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Naħsbu fil-ħames misteru tal-Glorja, meta Sittna Marija ġiet inkurunata minn it-Trinità Qaddisa u mollija fuq il-kori kollha tal-Anġli. Issirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu, għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibqu nolfqu f'dana l-witta dmur. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardan turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġin Marija. Tlob għalina qaddisom Alla biex kun jisħolna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papu għal bżonnijiet tiegħu. Issirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-menu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. l-erwieħ tal-Purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawt li dejjem jiddifuqhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawt li dejjem jiddifuqhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawt li dejjem jiddifuqhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattal tagħna, Missier Etern Alla, Enna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, Enna lina, Spirtu Qaddis Alla, Enna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, Enna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-appostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnista mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja, smana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja, en għalina, tlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħaqilna dak li wedna Kristu.
nitolbu. U Alla rrid li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek sir bniedem fil-ġuf tal-Verġini Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarruha u Alla li nkunu mejjunin bit-talb tagħha l-istess Kristus Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżieni l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallitilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Jekk inħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nfaħru l-Alla flimkien. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem għad-des tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek għall-qalb imqazza tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierek għall-kbira Omm Alla Marija Santissima. Imbierek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġini u Omm. Imbierek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha. Imbierek Alla fil-Anġli l-Qaddisin kollha tiegħu.
Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Min jixtieq jgħin lill knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-24-12-81 għal aktar dettalji. Mill-ġdid, grazzi u l-kumplament tal-jum it-tajjeb.